Il-poplu Malti jaqbillu li l-Partit Nazzjonalista jmexxi l-pajjiż. Hekk stqarret id-Deputat Nazzjonalista Christy De Bono meta indirizzat il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Taħt Gvern Nazzjonalista l-poplu Malti kien iħallas fost l-ogħla kontijiet tad-dawl u l-ekonomija Maltija kienet sejra l-baħar, tant li flok surplus bdejna nirreġistraw deficit. Li pajjiżna jaqbillu bil-proġett nazzjonalista li l-poplu Malti wawċi imur aħjar bil-viżjoni tagħna. Fil-Kunsill Ġenerali spikkaw ukoll interventi surreali mingħand esponenti nazzjonalisti, fosthom James Ellul li qal li taħt Gvern Laburista għandna d-dejn. Spiċċajna mill-ġdid bil-kodba tad-dejn! Fil-waqt li Joseph Magri qal li nqata l-istupendju għall-istudenti, iżda kien dan il-Gvern li żied l-istupendju prorata mal-għoli tal-ħajja. Għatanna l-istipendji. Il-Kunsill Ġenerali reġa' serva bħala opportunità oħra biex il-Kunsillieri Nazzjonalisti appellaw sabiex il-fazzjoni tal-kap Adrian Delija u l-fazzjoni tal-ex-kap nazzjonalista Simon Busuttil jingħaqdu. 3 xhur biss il-bogħod mill-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Id-Deputat Nazzjonalista Tony Bezzina appella l-għaqda wara Adrian Delija u miegħu ingħaqdu wkoll Kunsillieri Nazzjonalisti. Għalhekk ejjew ninaqdu flimkien. Il-Partit Nazzjonalista ilu fi stat ta' firdawn kwiet mill-kampanja sabiex jiġi elett kap tal-partit f'Settembru 2017. Il-blogger Daphne Caruana Galizia kienet allegat li Adrian Delija daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey. Il-kampanja kienet waħda qalila bħu Adrian Delija, Anthony Delija, jgħid li dak il-perjodu ma kien faċli xejn. Sena u nofs ilu kont ġurnata b'ġurnata, sekonda b'sekonda, fil-kampanja tal-ħatra tal-kap li ngħidilkom xejn ma kienet faċli. Bid-deputat Mario De Marco tefa' botta l-futur ta' Adrian Delija bħala kap nazzjonalista. Qal rridu naraw x'se jsir wara l-elezzjonijiet ta' Mejju. Botta li jekk il-Partit Nazzjonalista jmur ħażin f'dawn l-elezzjonijiet, rridu jaraw x'se jsir b'Adrian Delija. L-elezzjoni importanti għall-Parlament Ewropew. Jiżżawhom ukoll u importanti se nagħmlu wara din l-elezzjoni. Il-Kunsill Ġenerali ġie indirizzat ukoll minn Luis Tedesco li f'diskors partiġjan qalet li huma n-nazzjonalisti li jħobbu lil Malta. Din tfisser li tkun nazzjonalist, tfisser li tħobb lil Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.